Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li pajjiżna għandu qudiemu futur ta' xogħol, ġid, ġustizzja soċjali, ambjent tajjeb u libertajiet ċivili ġodda. Gvern ġdid ikollu bħala priorità tkabbir ekonomiku, fiduċja fiċ-ċittadini u għaqal fl-istabilità. Gvern ġdid immexxi mill-Partit Laburista u mmexxi minni ma jkun sempliċement qiegħed hemmhekk biex jipprietka. Biex jgħidilhom biex jagħmlu sagrifiċċji fil-waqt illi hu jieħu 500 żieda fil-ġimgħa. Gvern ġdid immexxi minni jkun qiegħed jerfa' mal-poplu. Jekk hemm bżonn li jsir sagrifiċċju, l-ewwel sagrifiċċju jagħmlu l-Prim Ministru, jagħmluh il-Ministri, jagħmluh il-politiċi, u mbagħad il-familji. Il-Gvern preżenti qed jagħmel bil-kontra da dan u fi żmien meta ddeċieda li l-familji u n-negozji għandhom iħallsu l-ogħla kontijiet tad-dawl ta' kull żmien talilu nnifsu u lill-Ministri tiegħu żieda skandaluża ta' 500 euro fil-ġimgħa. Għalhekk ħabbart li l-ewwel deċiżjoni tiegħi bħala Prim Ministru tkun illi inneħħi dawk iż-żidiet u nara li mmorru lura għal pagi ta' qabel dawn iż-żidiet. Joseph Muscat f'konferenza tal-aħbarijiet fit-tmiem id-diskors tiegħu fil-Parlament tenna l-weda li gvern ġdid inaqqas il-kontijiet tad-dawl. Dan fil-waqt li saħaq li l-baġit preżentat mill-gvern ma kienx maħsub baqal iżda b'konvenjenza u mhux skont il-bżonnijiet tal-familji u n-negozji. Dan il-pajjiż għandu għażla, il-poplu, il-familji Maltin u Għawċin, in-negozji għandhom għażla bejn Prim Ministru li jsaqsi l-mistoqsijiet u tim ta' gvern ġdid li jekk tingħata l-fiduċja ħadd tkun qed tagħti s-soluzzjoni.